Id-dwana Maltija bħalissa tinsab fil-proċess li tkompli s-saħħaħ it-taqsima fi ħdana li tiġġieled il-ħasil tal-flus. Dan wara analiżi bir-reqqa tal-modi u l-prattiċi differenti użati bilan li jinkisru r-regolamenti dwar il-kontroll tal-flus. Fil-fatt din it-taqsima li twafqet fl-2018 se tkun qed iżżid ir-riżors uman biex minn dis uffiċjali fi ħdana issa ikun hemm 11. Dwar dan One News tkellem mad-direttur tad-dwana Sur Joe Ketkuti hekk kif spjega l-qofol tal-ħidma ta' din it-taqsima u l-importanza tagħha. Taqsima ta' kontra ħasil tal-flus kienet iffukata l-aktar fuq il-frontiera. X'aħna xogħolna hu bħala aġenzija ewlenija fuq il-frontiera, il-movimenti li jsiru fuq il-frontiera. Però fuq il-frontiera jsiru movimenti wkoll ta' merkanzija, importazzjonijiet u esportazzjonijiet. U jista' jkun allura u din hija xi ħaġa illi narawha tiġri kullimkien fid-dinja illi ikun hemm dik li jsejħulha trade-based money laundering. Jiġifieri ħasil ta' flus relatat ma' kummerċ. Huwa spjega wkoll kif issa din it-taqsima qed taħdem mill-qrib ma' taqsimiet oħra sabiex ittejjeb l-operat tagħha. Fost dawn hemm l-FIAU. Fil-fatt id-Dipartiment tad-Dwana hu wkoll mammar b'sistema fejn permezz tagħha t-tarif miġbur ikun moddi fil-pront b'mod elettroniku lill-FIAU u lill-Pulizija biex dawn ikollhom għad dispożizzjoni tagħhom ċifri u tendenzi ta' individwi, pajjiżi u ġurisdizzjonijiet oħra ta' riskju notevoli li jkunu qed jiġu massa. Tenna wkoll li din it-taqsima qed taħdem mill-qrib mat-taqsima tal-klib fih dan id-dwana li twafqet ftit ta' żmien ilu. L-iskwadra komplet tissaħħaħ billi waqqafna unit oħra separata minnha għaliex mhux tagħmel xogħol esklusivament fuq money laundering biss imma wkoll it-taqsima tal-klib. Fejn hemmhekk introduċejna il-klib illi huma trenjati biex ixommu tabak, droga imma anki flus. U hemmhekk allura l-iskwadra tat-taqsima tal-money laundering saħħet għaliex kellha issa support tal-klib ukoll. Bejn l-2016 u s-sena l-oħra, id-dwana qabdet 2,400,000 euro fi flus kontanti mhux iddikjarati. Dan flimkien ma qabdet rekord ta' tunnellati ta' droga b'valur fi triq li jlaħħaq aktar minn 179 miljun euro.